fl-80s, per eżempju kelli episodju jien fi żmien tal-iskejjer privati, kont ġejt arrestat. Fuq xiex? Fuq kien hemm dimostrazzjoni f'Marzu tal-82, meta jew xejn ta' iskejjer privati kollox, u kont ġejt arrestat kont fi dimostrazzjoni, ma kif speċa dimostrazzjoni, kont tlaq lejn id-dar. U 13 l-akkuża kelli dak iż-żmien. F'dina, u kont ħarġ liberat, konna 9. 13 l-akkuża ta' violenza tkissir u affarijiet. Ġemma aktar minn 10 min nies. Ġlied għajat fil-pubbliku, blukkajt it-triq, samt ras Mifsud Tomasi, kien assistent komissarju. Samt ir-ras. Ras Mifsud Tomasi. Għeddiet u provajtni ġalli l-Parti Modest. Dak iż-żmien li tipprotesta kienet ċaġa illegali? Ma kienu periodu korroħ. Ma kienet illegali, il-liġi ma kienx tippermettilek. Appropja bil-liġi, sal-lum il-ġurnata edha, ma tistax kun iktar minn 10 minn nies f'kantoniera, għax tista' tkun qed tipprova tagħmel reat. Sewa, u llum il-ġurnata trid naħseb jidher li trid tapplika xi xorta ta' permess biex inti tkun tista' tagħmel demonstrazzjoni. Le dik kienet demonstrazzjoni organizzata li kienet jorganizzawha l-MUT minn jażad dak iż-żmien kienet tiftakruha il-problema li kien hawn. Jiena jidher li tajjew xejn u b'xejn kien tkellem ftit wara Gonzi meta kien hawn. Dili kienet saret lejn Dingley Street. Ija, Dingley Street. U jidher li kien hemm l-azzjoni kattolika involuta. Kien hemm laqdiet tal-knejjes u kollox. Insejt minn l-organizzaturi minn kienu ma kien. Kien għaddiet minn Dingley Street, telaw għal High Street, niżlu għar il-Lembi, għalġor il-dut. U l-polizija da rridu l-nies ma taħroġ għal il-dut biex ma talaqx il-triq. Għal-dut il-xat tal-bin. No, il-xat jiġi naħaruħ na tisfer. Għal-dut fem il-preluna. Ewija, mux xorta x-xat jiġi. Għax għandna Slimizi. Il-xat jiġi Tower Road. Le, il-xat jiġi naħata mill-gżira lejn ta' Slima. Il-xat tal-lina Slimizi. Sewa. Ma x-xat mux il-kosta spieġa. Le, maħna nafu il-xat u għar-dut, il-promenade. Għalina x-xat huwa il-xat il-ferri, fi Zara. Hemmhekk il-xat. Il-xat ta' Slima. L-oħra mux il-xat. U ħafna jaħdu, mux xorta għalli il-promenade hemmhekk. U kienu rridu n-nies jerġgħu fuq. Jien qatt naqra hemmhekk kont niftakaru tlat. U bat, jumej wara. ċemplu għallu li għax il-polizija jdu jkellmuk. Ma inqala ġliet iġviru waqt il-protesta? U kien hemm xi ġliet, mhux ġliet kien hemm ara tajjir u hekk milli mbagħad wara għax ma kontx hemm tlaqt imbagħad. Tlaqt. Ma xorta kont ġejt arrestat. U ġabruk? Jumej wara għalluna biex jdu morru id-depa għax jdu jkellmuna. Jien niftakar kont mort id-dar ċentrali, għal xini, mux timorru jkellmuhom jien mort, u ma tlaċ, għax zamom nemt jumej kienu. Zammew kid-depo jumej? Jumej, 48 hours. Kif kien dik l-esperienza? Esperienza ma ninsijat. Kera. Kienet kera? Kera fisse, ma ġiex trattat ħażin, ma ċara. Imma kont nimbati ħafna bil-hay fever, blazma, jgħatem ġo dil-kamra, saqqiet tat-tiben. U kont waħdek fiċ-ċella? Waħdi, dak iż-żmien kelli l-mara pregnant bl-ewwel tarbija. Għadili waħdi. Kont kellek inkwiet li dil-affarijiet se tiggrava? Kellet esperjenza waħdi kera, għadili għax qatt ma kont ġejt arrestat, u għadi ġo ċellek, u bat jiġibulek biċċa sandwich biċċa bajda. U mbagħad jgħidulek biex toħroġ fil-bitħa. Biex jiġu polizija provaw jarfu, u poli l-qatt ma jarfuni. Mijaj dak iż-żmien kien hemm waħda mill-arrestati kienet Defni Vella dak iż-żmien, Defni Carmona Galizja kienet waħda mill-arrestati. Kien hemm it-tifel. Kienet mismu mad-depo wkoll ġifieri? Ija, konna disa. Ġifieri kontu toħorġu fil-bitħa u kien ikun hemm ieħor. Għax kienet waħda mill-arrestati kien hemm it-tifel ta' Regonesi tal-segretarju li kien tal-partit Rudolf Ragonesi, pereżempju dak li niftakar. Defni kienet weħlet? Kolla liberati. Kolla liberati. U niftakar fil-axija batuna u għaluna fid-disa jew l-qorti b'avukat. Jgħat ma kelli avukatu mek. Mil-belt imxejt il-ħamru u mort l-uffiċċju ta' Guido da Marco. U jgħat jemmek
dak il-ħedda Guido, għet najdlu, għatlu, ħares għandi avukat t-vendili, bil-qalb kolla. U l-unka darba li kelli bżon avukat, jien għaddek iż-żmien u kellu jkun l-emeritus President Guido De Marco. U l-unka darba ġejt arrestat, kol ġejt arrestat minn Anġlu Farrugia. Vodiri, fġiex affarijiet kien l-ewwel bniedem Li u arrestat. niftakar fl-87 meta tal-partit nasa fil-gvern, kien għatem, niftakar kalli. Kienet hemm fej. Kassilja, kien għadu fil-pulizija dak iż-żmien. Fej lafek lilek. Għatlu kont arrestajtni. L-lum il-ġurnata nsellimlu, jħobni ħafna, jirrispettani, bniedem tal-ġen. Bniedem tal-ġen. Il-politika warraba, meta sar speaker, vodiri nsellimlu minn hawnhekk għax għandu rispett kbir lejja. Mela, tlaqna?